Il-każ ta' kickbacks li Konrad Mizzi u Keith Kembri rċivew mill-proġett tat tanker tal-gass li tpoġġa fil-bajja ta' Marsaxlokk ġiet timbrat mill-kap tal-Partit Nazzjonalista bħala każ xokkanti u disgustanti. Waqt li kienet jindirizza lil ġurnalisti Simon Busuttil qal li l-aġir li l-klikka ta' Kastilja mxiet bih fl-aħħar 4 snin huwa aġir kriminali. Fakkar li gvern Laburista insista li jsir il-proġett tat tanker tal-gass minkejja li dan ma kienx fil-programm elettorali tal-Partit Laburista qabel l-aħħar elezzjoni ġenerali. Joseph Muscat saħansitra siefer sa Singapore biex jara dan it-tanker u għamel żjara fuqu stess qabel beda triqtu lejn Malta. Simon Busuttil iddikjara li dan ifisser li gvern Laburista bieħ lin-nies ta' Marsaxlokk, Birzebbuġa, iż-Żejtun u r-residenti tal-madwar. Jiena niżgura illi jekk il-poplu jagħtini l-fiduċja biex immexxi l-pajjiż bħal-għada ġimgħa niftaħ immedjatament investigazzjoni fuq dan il-każ. Simon Busuttil iddikjara li Joseph Muscat mhux biss se timexxi klikka ta' korrotti f'Kastilja imma għamlu żgur ukoll li l-istituzzjonijiet ma jmissuhomx. Dan billi fost l-oħrajn ħatfu lill-ogħla istituzzjonijiet fosthom il-korp tal-Pulizija u werbru lill-Avukat Ġenerali illi mhux jieħu azzjoni. Jiena nagħmel sfida lill-FIU ippubblika l-rapport. Ippubblika r-rapport. Jekk l-FIU hija tant konvinta mill-istqarrija li għamlet dalgħodu, ippubblikaw ir-rapport. Jekk ma tippubblikawx intkom, jien ser nordna illi jiġi ippubblikat immedjatament wara li nieħu l-ġurament tal-ħatra ta' Prim Ministru. Il-Partit Nazzjonalista diġà wiegħed ukoll li jekk il-poplu jagħti fiduċja lill-Gvern Nazzjonalista tinfetaħ investigazzjoni dwar il-kuntratti kollha li ffirmaw Konrad Mizzi u Keith Kembri fl-aħħar 4 snin.